Meta l-ġimgħa filgħodu komplet il-kumpilazzjoni ta' Liam De Bono li nsab mixli bl-attentat taqtil tal-kuntistabbli Simon Xkembri, il-kap tad-Dipartiment tal-Ortopedija fl-Isptar Mater Dei, Ray Gatt, saħaq li l-Pulizija sofra minn 66% diżabilità fl-ortopedija. Fil-preżenza tal-akkużat li għalkemm der bil-qiegħda kalm kienet jagħti b'saqajh, xedu wkoll bosta uffiċjali tal-Korp tal-Pulizija. Quddiem il-Maġistrat Joe Mifsud xehed l-Assistent Kummissarju Stephen Malija li spjega li ftit wara li ġie arrestat iż-żagħżugħ ta' 17-il sena huwa kellmu u staqsih jekk jafx li tajjar pulizija. L-Assistent Kummissarju spjega kif Liam De Bono magħruf bħala Il-Lillu ta' tnejn brasu u qal iva naf. Fl-awla xehed ukoll is-Surġent Oliver Vella li b'ton miksur u kommossa l-aħħar spjega x-xena li sab ma' wiċċu meta mar ħalluqa u sab lil Simon Xkembri mal-art. Is-Surġent qal li Xkembri lanqas kien jintaraf wiċċu l-fuq. Lanqas kont nafu x'ħaj jew mejjed, żied jgħid is-Surġent Vella. Fil-qorti telgħu wkoll ommu oħt l-akkużat li għażlu ma jiġdux hekk kif il-liġi tippermetti dan. Bħala parti ċivili għal Simon Xkembri der l-avukat Andy Ellul.